Huwa skandlu ta' proporzjonijiet storiċi. Hekk ġie deskritt id-deal skandaluż tal-beħ tal-isptarijiet lil Vitals mill-editorjal tal-ġurnal Times of Malta fejn ġie spjegat kif dan il-ftehim li ġie ppreżentat lil poplu Malti Wawċi bħala wieħed li suppost kellu jagħti spinta enormi lis-servizzi tas-saħħa issa qed iħalli uġigħ kbir fl-istonku. Dan kif l-editur saħaq illi huwa ċar kristall illi lan ta' dan il-ftehim kien biex ineffaħ aktar il-bwiet tal-ftit. Id-deal li sowa mal-4 biljun euro qed iqajjem ħafna tħassib l-operat tal-gvern ta' Roberta Bela għaliex wara sentejn għadu qed iżomm dan il-ftehim skandaluż. Ġie spjegat li l-beħ ta' 3 splarijiet lil Vitals Global Healthcare ser jibqa' mfakkar bħala wieħed mill-akbar skandli fl-istorja tal-pajjiż u ċertament ma jistax jibqa' jinxteħed taħt it-tapit b'aktar flejjes minn fuq dar il-poplu. L-editur jisħaq li huwa skandlu ieħor li tisma' lil Prim Ministru Roberta Bela pubblikament jiddikjara li r-responsabilità politika dwar dan il-ftehim kienet diġà ntrefat mill-eks Ministru deputat mexxej Laburista Konrad Mizzi. Filwaqt li r-rapport tal-Awditur Ġenerali diġà rrabja diversi nies li kundanna dan id-deal mingħajr ebda riservi. Dak il qalet il-President ta' Stewart Healthcare Malta Nadine Delicata kompla jsaħħan il-qija għal ċittadini. Dan kif insinwat li l-ftehim kien maħdum b'tali mod biex igawdu minnu l-ftit sa minn meta nibed fejn saħqet illi l-affarijiet kienu ferm qar milli jaħsbu n-nies. Hija fost ħafna affarijiet oħra saħqet illi l-gvern qatt ma kien qed isus wara l-Vitals illi min-naħa tagħhom qatt ma kellhom fil-mira li jilħqu mal-obbligi suppost imposti fuqhom. Fil-waqt li l-editur jisħaq li d-domanda inevitabbli hi għalfejn Stewart iddeċidew illi jieħdu f'idejhom din il-konċessjoni meta d-deal kien falliment. It-Times tgħid li l-poplu għandu dritt sagrosant ikun jaf x'seħħ mill-miljuni li ntefqu mit-taxxi u x'qed jagħmel il-gvern sabiex iwaqqaf is-saga ta' dan l-iskandlu illi għandu proporzjonijiet epiċi.